Inselmilkom. Illum il-ġimgħa 7 ta' Mejju nilqakom għal qudiesa u Rożarju mmexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Sejjaħtilkom ħbieb. Hekk jgħid Ġesu fl-Evanġelju tal-lum. Kien hu li għażilna u mhux aħna għażilna lilu. Grazzi mulej ta' kemm tħobbna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Ħuti narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għatina mulej li ngħixu ħajja xierqa kif jitlob minna l-misteru tal-Għid biex niċċelebrawh bil-ferħ kollu u dejjem iħarisna u jsalvana bil-qawwa tiegħu. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jissaltam flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien l-Apostli u l-Presbiteri flimkien mal-Knisja kollha derilhom li kellhom jażlu lil xi wħud minnhom u jibgħatuhom Antiokkja ma' Pawlu u Barnaba. Dawn kienu Ġuda jgħidulu Barsaba u Sila li kienu minn ta' quddiem fost l-aħwa. U bagħtu magħhom din l-ittra. L-Apostli u l-Presbiteri ħudkom lill-aħwa ta' Antiokkja, tas-Sirja, taċ-Ċiliċja li ġew mill-ġnus. Islim għalikom. Aħna smajna li xi wħud min-nies tagħna mingħajr ebda ordni tagħna ġew ħawdukom u qalbulkom moħħkom bi kliemhom. Għalhekk aħna qbilna lkoll bejnietna u derilna li kellna nagħżlu lil xi wħud u nibagħtuhom għandkom flimkien mal-eżiż tagħna Barnaba u Pawlu, nies li ddedikaw ħajjithom għall-isem ta' Sidna Ġesu Kristu. Għalhekk bagħtnielkom lil Ġuda u l-Sila biex jgħidulkom bi kliemhom stess l-istess ħaġa. Għax li l-Ispirtu Santu lilna derilna li aħna m'għandna nabbukom b'ebda pies ieħor iktar minn dak li hu meħtieġ. Jiġifieri li titbedu mill-ikel is-sagrifikat lill-idoli, mid-demm, mill-laħam tal-annimali fgati u miż-żwieġ ħażin. Tagħmlu tajjeb jekk tħarsu rwieħkom minn dawn. Saħħa. Għalhekk dawn il-messaġġiera niżlu Antiokkja, laqgħu il-ġemgħa u tawhom littra, rawa u ferħu għal-faraġġ li tagħthom. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien infaħrek Sidi fost il-popli. Infaħrek Sidi fost il-popli. Sħiħa qalbi o Alla, sħiħa qalbi, ħananni u ninseċanja. Ruħ tiegħi, arpa u ċetra, ħanqajjem sbieħ il-jum. Flimkien infaħrek Sidi fost il-popli. Infaħrek Sidi fost il-popli, nannilek fost il-ġnus. Għax mola smewiet it-tjieba tiegħek, sa sħab il-fedeltà tiegħek. Ola l-fuq mis-smewiet o Alla,
uri l-glorja tiegħek fuq l-art kollha. Flimkien infaħrek Sidi fost il-popli. Sejjaħtilkom ħbieb jgħid il-mulej, għax kull ma smajt mingħand missieri jiena għarraftulkom. Il-mulej ma'kom, Miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu dan hu l-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Ħadd m'għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Intom ħbiebi jekk tagħmlu dak li jiena nikmandakom. Ma nsejħilkomx aktar qaddejja għax il-qaddej ma jafx jagħmel sidu. Sejjaħtilkom ħbieb għaliex kull ma smajt mingħand missieri jiena għarraftulkom. Mhux intom għażiltu lili, imma jiena għażilt lilkom. U ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa' ħalli kull ma titolbu lil missier f'ismi huwa jagħtihulkom. Dan hu li qiegħed nikmandakom li tħobbu li xulxin. Il-kelma tal-mulej. Fir lilek Kristu. Għada is-sibt hija ġurnata sabiħa ħafna għall-Knisja f'Malta għax l-Arċisqof ordna 4 saċerdoti ġodda. Fid-Djoċesi ta' Għawdex ftit ġranet ilu l-Isqof ta' Għawdex ordna 2 saċerdoti ġodda. U hija sabiħa għax hija ċelebrazzjoni tas-sejħa li jagħmel il-mulej u ta' tweġiba ġeneruża ta' dawn iż-żgħażagħ. Tfakkarna ħafna f'dal-kliem li smajna l-Ġesu jgħid illum fl-Evanġelju skont San Ġwan, mhux intom għażiltu lili imma jien għażilt lilkom. U ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Hija din l-għażla li għamel il-mulej u tweġiba ta' dawn iż-żgħażagħ biex il-mulej jagħtihom din il-missjoni li jagħmlu frott li jibqa'. U għalhekk niftakru ħafna fihom li tolbu għalihom dawn is-saċerdoti ġodda biex ikunu saċerdoti skont il-qalb ta' Alla. U nitolbu biex ikunu ħafna dawk li jwieġbu għas-sejħa li jagħmel il-mulej biex jimxu warajh fil-ħajja saċerdotali. Fl-istess waqt il-kelma ta' Alla tfakkarna li aħna il-koll imsejħin biex inkunu ħbieb tiegħu. Li ngħixu il-kmandament tal-imħabba kulħadd skont il-vokazzjoni tiegħu jew tagħha. Ġesu ried illi din tkun il-karatteristika prinċipali tagħna bħala nsara, l-imħabba ta' bejnietna. Mhux għax aħna nilbsu xi distintiv, xi beġġ li tgħid jiena Nisrani jew jiena Nisranija, anke jkun nagħmlu hekk, dak li juri tassew li aħna nsara l-imħabba ta' bejnietna. Li kelma tgħid meta tgħid inħobb, ma fil-prattika tant hija wkoll diffiċli ma Ġesu jitlob l-imħabba li turi ruħha fl-azzjoni. U għaw jagħti tifsira importanti u sabiħa. Ġesu jgħid ħadd m'għandu mħabba akbar minn din
li wieħed jagħti ħajtu għal min iħobb. U rina dan l-iktar mod kbir meta ta' ħajtu għalina fuq is-salib għas-salvazzjoni tagħna. U kien hemm diversi nies tul l-istorja tal-Knisja li segwew f'dan. Imma Ġesu rina wkoll li tagħti ħajtek ifisser li tgħix is-snin tal-ħajja tiegħek bħala għotja. Hekk urina Ġesu fil-ħajja tiegħu u hekk jixtieq ukoll minna li aħna il-ħin tagħna, il-kwalitajiet tagħna, dak kollu li aħna anki nagħmlu bħala sforzi tagħna ikunu immexxi minn din l-imħabba li hija għotja. U jekk aħna ninnotaw nħarsu madwarna, naraw fl-esperjenza ta' ħajjitna nies li jgħixu hekk. Propju kif għalilna Ġesu l-imħabba bħala għotja. Hu pereżempju ġenituri illi taw ħajjithom jew jagħtu ħajjithom kontinwament għal uliedhom. Jew inkella wkoll meta jikbru l-ġenituri fl-età l-ulied għall-ġenituri tagħhom. Hu tant saċerdoti u reliġjużi li jagħtu ħajjithom b'servizz lin-nies. Tista' tara wkoll din l-għotja f'nies li jieqfu ma' dawk li għaddej minn tbatija, tant osma tal-ħajja. Nies illi ħajjithom iridu jagħmlu l-ġid u jippruvaw jagħmlu l-ġid. U allura jużaw dak kollu li mulejthom, it-talenti tagħhom biex jagħmlu l-ġid. Din hija l-imħabba bħala għotja. U dan li semmi Ġesu mhix għal xi okkażjoni straordinarja tal-ħajja tagħna biss, imma għal kull jum tal-ħajja tagħna, għal ħajja ordinarja. U ħansemmi mod kif nistgħu tassew aħna nħobbu l-imħabba fl-aqwa tagħha billi nisimgħu lil xulxin. Nisimgħu b'attenzjoni u b'imħabba lil xulxin. U maqut ma' dan ukoll li aħna nkunu sensittivi fil-kliem tagħna. Il-kliem ikun kliem li jagħmel il-ġid, li jagħti appoġġ, mhux kliem li jweġġa, mhux kliem li jżid mal-feriti li hawn u mad-tbatija li hawn, imma kliem li jagħmel il-ġid li xulxin. Hemm inkunu qed ngħixu tassew tal-kmandament tal-imħabba b'mod prattiku fil-ħajja ta' kuljum. Tolbu l-mulej biex jimlilna qalbna b'din l-imħabba ħalli jgħinna ngħixu tassew dan l-ispirtu tiegħu kif għallimna u kif urina hu. Nresqu issa it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli xandar l-Evanġelju tiegħek li ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għas-saċerdoti ġodda, għadha jiġu ordnati s-saċerdoti ġodda, nitolbu għalihom biex il-mulej jimlihom bl-ispirtu tiegħu u jgħinu biex ikunu rajja skont il-qalb tiegħu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għaddejjin minn tbatija biex isibu l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal morda kollha jew dawk li huma rikoverati fl-isptar, isptarijiet Malta u barra minn Malta jew fid-djar tagħhom biex inti tagħtihom l-għajnuna li għandhom bżonn. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu mulej biex aħna dejjem nożżu il-ħajja u nkunu strumenti ta' mħabba ħalli il-ħajja tagħna u tal-oħrajn tkun dejjem isbaħ. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment ukoll f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej.
Mulej Alla tagħna il-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk dan is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Bit-tiba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u l-sagrifiċċju li sejrin nagħmlulek għammel li aħna wkoll inkunu offerta li tibqa' dejjem quddiemek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek iżda fferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie issagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-immoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewt l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet, imbierek min ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam, tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rruddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu.
Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddejt tiegħek minn ma jistħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi salvtatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fiż-żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Xtiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-sliem u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Lej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd.
Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħadna mulej id-don tas sagrament imqaddes. Bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li ibnek ordnana nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswilna biex nikbru fl-imħabba. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Nroddu ħar lil Alla. Nofru dan ir-rużarju għall-familji, fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smattab tagħna għejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. F'kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna d-dobiet naħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija, meta sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u ereq l-araq tad-demm. Missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek ibbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek ibbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek ibbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek ibbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek
imbirka inti fost in-nisa mpira kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mpira kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mpira kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mpira kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mpira kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarissa minna tal-infern u ġenna l-erbeħ kolla u jnid-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tijak. Nikkonsidraw fit-tini misteru ta' tbatija, meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema ekda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina daħalniex fi tiġrib iżdaħrisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmijak, imbirkanti fost in-nisa mpira kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmijak, imbirkanti fost in-nisa mpira kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmijak, imbirkanti fost in-nisa mpira kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmijak, imbirkanti fost in-nisa mpira kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmijak, imbirkanti fost in-nisa mpira kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmijak, imbirkanti fost in-nisa mpira kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmijak, imbirkanti fost in-nisa mpira kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmijak, imbirkanti fost in-nisa mpira kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmijak, imbirkanti fost in-nisa mpira kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmijak, imbirkanti fost in-nisa mpira kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarissa minna tal-infern u ġenna l-erbeħ kolla u jnid-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tijak. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien inkorunat bix-xewk. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina daħalniex fi tiġrib iżdaħrisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmijak, imbirkanti fost in-nisa mpira kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmijak, imbirkanti fost in-nisa mpira kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo-Rina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha u jnid dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħatjarina daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo-Rina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha u jnid dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma tlapalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma tlapalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma tlapalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma tlapalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma tlapalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma tlapalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma tlapalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma tlapalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma tlapalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma tlapalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerer bih kollha wejn il-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan at-turufnament lil Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġini Marija. Skont il-femma tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma tlapalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. F'kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jidi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu il-qattalbtana. Missier eternalla. Enna lina. Iben għanda li fdejt id-dinja. Enna lina. Spirtu qaddis Alla. Enna lina. Trinit qaddis Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Xebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. L-iżjed safja. Itlob għalina. L-iżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina.
xebba kollok għaqal, Itlop għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlop għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlop għalina. xebba kollok seta, Itlop għalina. xebba kollok ħniena, Itlop għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlop għalina. mera ta' qdusija, Itlop għalina. tlon tal-erf, Itlop għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlop għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlop għalina. amara ta' kull grazzja, Itlop għalina. amara ta' kull tjieba, Itlop għalina. warda mistika, Itlop għalina. torri ta' David, Itlop għalina. torri ta' lavorju, Itlop għalina. dar ta' deb, Itlop għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlop għalina. bib ta' sema, Itlop għalina. kewba ta' filgħodu, Itlop għalina. saħħa tal-morda, Itlop għalina. kien tal-midinbin, Itlop għalina. faraċ tal-migranti, Itlop għalina. faraċ tal-imniktin, Itlop għalina. għajnuna tal-insara, Itlop għalina. sultana tal-anġli, Itlop għalina. sultana tal-patriarki, Itlop għalina. sultana tal-profeti, Itlop għalina. sultana tal-apostli, Itlop għalina. sultana tal-martri, Itlop għalina. sultana tal-konfessuri, Itlop għalina. sultana tal-verġni, Itlop għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlop għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlop għalina. sultana mtella s-sema, Itlop għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlop għalina. sultana tal-familja, Itlop għalina. sultana tal-paċi, Itlop għalina. ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, Affrilna nitolbuk mulej. ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, Enna lina. itlob għalina qaddisa Alla, Biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddeja tiegħek mulej għandna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ż-żena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giusepp, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem mażis tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbir Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u imbierek San Giuseppe Parus kas-sesmu tagħha, imbierek Alla fl-anġli l-qaddisin kollha tiegħu. B'hekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb immexxi mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Għada s-Sibt il-Knisja f'Malta se jkollha 4 saċerdoti ġodda. Il-quddiesa tal-ordinazzjoni saċerdotali immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna se tixxandar fid-9 TVM2, knisja.mt u newsbook.com.mt. Inżommu lil dawn l-4 djakni fit-talb tagħna. Insellmilkom.